il-mod ta' kif naħdmu huwa mod ta' kif nuru li dan mhuwiex gvern li huwa b'saħħtu maż-żgħir u dgħajjef mal-kbir. Imma huwa gvern ġust. Waqt attività politika l-ħadd filgħodu fin-Naxxar, il-Prim Ministru Muscat appella għall-għajnuna ta' kulħadd sabiex issir ġustizzja fir-rackets kollha li ġew żvelati dan l-aħħar u kif ukoll għall-abbużi li għadhom iridu jiġu żvelati fi żmien li ġej. U dan huwa gvern li huwa ħajħares lejn wiċċ ħadd fuq dawn l-affarijiet. U ngħid min għandu informazzjoni dwar dawn ir-rackets għandkom il-Whistleblowers Act. Fejn tidħol il-korruzzjoni, il-Partit Laburista mhuwiex biħsibu jitfa' kollox taħt it-tapit, kif kien għamel gvern preċedenti fl-2006 meta talab 100 lira ħlas minn dawk li nstabu ħatja li babsu l-meters tad-dawl tagħhom biex jintesa kollox. Preferenza diretta għal każ ta' tbabbis tal-smart meters, il-Prim Ministru saħaq li għandhom jinstabu n-nies li kienu l-moħħ wara dan l-abbuż u mhux jeħlu biss is-sidien tal-smart meters. Ma l-iskop tagħna mhijiex li nagħmlu xi ħaġa ta' malajr, li ta' parsi jittellaw xi nies il-qorti ta' malajr u dejjem ta' wisfel jeħel. U dejjem ta' wisfel jeħel. Biex ikun hemm racket organizzata bħal dik ma jistax ikun li kienu biss ftit nies u ftit nies taħt. Imma rridu nibqgħu tilajn sa fuq net, sa f'kull fejn hemm bżonn sabiex issir ġustizzja. U għal dan il-għan li daw kollha li kellhom li smart meter imbabas ingħataw l-opportunità li jirregolarizzaw il-pożizzjoni tagħhom, iħallsu somma dovuta minnhom flimkien ma' multa u jagħtu l-informazzjoni li għandhom dwar dan il-każ. Din id-deċiżjoni tal-gvern turi distinzjoni ċara bejn gvern li għażel li ħares in-naħa l-oħra u gvern li qiegħed jaħdem sabiex jinstab is-sors tal-korruzzjoni. X'irid Simon Busuttil? Irid jitfa' il-ħabs mijiet ta' familji? Jien taf il-min nitfa' l-ħabs lil min huwa korrott irid nitfa' l-ħabs. Lil min ilu jħaxxen bwietu għal snin sħaħ b'din u b'affarijiet oħra. Il-Prim Ministru insista li mhux ser tiġi tollerata li uffiċjali pubbliċi ikunu parti mill-korruzzjoni. Aħna hemm differenza bażika. Aħna bħal fil-każ tal-Malta mhux ħanittolleraw illi ikonna sitwazzjonijiet fejn uffiċjali pubbliċi li suppost xogħolhom jaraw li sistema titħaddem tajjeb minflok jispiċċaw huma f'nofs sistema illi tiċċarġa l-flus lin-nies biex ikun hemm frodi, biex ikun hemm serq. Il-Prim Ministru saqsa wkoll kif qalb dawn l-iskandli kollha, il-Ministru responsabbli ta' dak iż-żmien Tonio Fenek ma derx biex jagħti spjegazzjoni ta' kif saru dawn l-iskandli kollha taħt id-direzzjoni tiegħu. Dan il-gvern saħaq Muscat huwa gvern li jaħdem minkejja li qed jaffaċċja oppożizzjoni li qed ittellef. Nista' nassigurakom huwa li għandna enerġija kbira biex lil poplu għatuh is-sinjali li dan huwa pajjiż li ħajimxi l qudiem, dan huwa gvern li ħajiddeliverja, dan huwa gvern li huwa biżel daqs il-poplu li jeleġġih sabiex iwettqu dik li hija l-viżjoni tagħna. Malta Maltija, Malta Ewropea u Malta globali.